Il-Gvern se jinvesti 355,000 euro fi 3 proġetti ta' tisbieħ fl-Urban, fis-Swieqi u l-Mellieħa. Dan tħabbar mill-Ministeru għall-Ambjent bil-fondi ġejjin mid-Development Planning Fund. Il-Ministru Aron Farrugia rimarka kif 150,000 euro minn dawn il-fondi se jkunu investiti mill-Awtorità tal-Ippjanar għat-tisbieħ fi ġnien Esprit Barthe fis-Swieqi. Dan flimkien ma' xogħlijiet oħra fl-inħawi u titjib fl-immaniġġjar ta' traffiku madwar iż-żona tal-ġnien. Mill-istess fondi fis-Swieqi se jsir proġett ta' estensjoni għal clubhouse eżistenti fil-ġnien pubbliku ma' ġenb tennis court fi Triq il-Ħemel b'investiment ta' 80,000 euro. Intant fil-lokalità tal-Mellieħa madwar 128,000 euro se jintużaw mill-Awtorità tal-Ippjanar għal titjib tad-dawl fit-toroq. Iċ-Chairperson tad-Development Planning Fund, il-Perit Vincent Kassar, ħeġġeġ lill-Kunsli Lokali biex jagħmlu użu minn dawn il-fondi. Jien ovvjament inħeġġeġ lill-Kunsilli Lokali kollha illi jiġu għand l-awtorità bi proġetti ħalli ngħid simili u anke mhux l-istess, imma l-importanza hija illi nkunu qegħdin insebbħu l-lokalitajiet tagħna. Il-Ministru Aron Farrugia tenna li l-għan tal-Gvern huwa li appoġġja proġetti li jtejbu l-ambjent urban u l-kwalità tal-ħajja u sostna li l-ħidma tal-Awtorità tal-Ippjanar qed tkun ta' spalla għall-Kunsilli Lokali. U b'dan il-mod allura li l-Awtorità qed tgħin lil dawn il-Kunsilli Lokali jimxu lejn orizzonti ġodda fejn inħaddru u nagħtu ħajja ġdida lil żoni ferm urbanizzati.